Proġett ta' 40,000 euro fil-Knisja Arċipretali ta' San Pawl fir-Rabat biex jitkabbar u jkun immodernizzat il-Presbiterju f'din il-Knisja li għandha mijiet ta' snin ta' storja. Fil-bidu ta' Novembru imbeda l-ewwel parti tal-proġett liturġiku fuq l-artal fejn inqala l-kanċell li jdawwar il-Presbiterju ħalli jitressa aktar il-barra. B'hekk seta' tissaħħaħ l-istruttura tal-kanċell u l-irħam li jżejnu. It-tkabbira mela possibbli biex ftit tal-ġimgħa oħra din il-Knisja tgawdi minn art tal-mejda, sedja, ambone u gradenzini ġodda li jkunu tal-irħam Pariġġ il-kumplament tal-Presbiterju. Fil-proġett ukoll il-fonti tal-Magħmudija se jittella permanentement qrib il-Presbiterju biex ikun jista' jerġa' jintuża mill-ġdid fiċ-ċelebrazzjoni tal-Magħmudija. Net News kellem mal-Arċipriet il-Kanonku Don Luis Suban li spjega x'wassal għal dan il-proġett u qal ukoll li f'dawn il-ġimgħat mhux isir qudies matul il-ġimgħa ħalli x-xogħol jibqa' dej. Minflok qed isir biss qudies fit-tmiem il-ġimgħa fuq l-art tal-mejda li sa ftit ilu kienet fuq il-Presbiterju. L-artal huwa l-iktar parti importanti tal-Knisja. Naħseb illi kien hemm diversi tentattivi biex isir artal dekorus u diċenti fil-Knisja tagħna. Issa qegħdin nippruvaw illi noħolqu artal illi jkun jikkumplimenta l-artal sabiħ maġġur li għandna li huwa ta' irħam abjad pur jedulu bianco statwarjo u sa nagħmlu l-artal il-ġdid sa jkun tal-istess tip ta' irħam. U sa jkun imżewwaq bil-bronz biex ikun hemm dak il-kontrast. Kif inhu mżewwaq anke bil-bronz l-artal il-maġġur li għandna. L-Arċipriet spjega li biex dan il-proġett seta' jsir inġibu ħaddiema Taljani minn Carrara wara li ta' ħaddiema Maltin għalaw il-partijiet meħtieġa u għenu fil-ħolqien tal-biċċa miżjuda. Għal dan il-proġett ġibna ħaddiema minn Carrara l-Italja, jiġifieri li għażilna l-irħam flimkien u mbagħad inqata' barra l-Italja stess ġie maqtuħ lest issa qiegħed jitpoġġa fil-post. Don Luis Suban spjega li din l-ewwel parti tal-proġett qed tkun finanzjata mill-kapitlu tal-kolleġġjata. Iżda t-tieni fażi it-tqejjied tal-artal il-ġdid se tkun qed tintalab l-għajnuna ta' dawk kollha li għandhom din il-Knisja għażiża għal qalbhom.